Nhar it-tnejn li ġej, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jiċċelebra il-mitjum ta' Alex Borg bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista, mitjum ta' entużjażmu u enerġija pożittiva li ġibdet diversi persuni inkluż żgħażagħ lejn l-istess partit. Din l-attività se tkun qed tibda b'masra li propju quddiem id-Dar Ċentrali fejn bħalissa ta' kull filgħaxija isiru attivitajiet differenti b'rabta mal-miliet. Il-masra li se jibda fis-6:09 ta' filgħaxija u se jkun indirizzat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg. Matul din l-attività dawk li jattendu se jkunu qed isegwu u jiċċelebraw il-ħidma kontinwa ta' Alex Borg matul dawn l-aħħar xhur. Il-ewwel mitjum tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg wera li huwa kap tan-nies u għan-nies. Il-kap laqatni ħafna għax li wieħed jitwesqu u fl-aħħar mill-aħħar qed naraw iktar żgħażagħ jidħlu ġod-Dar Ċentrali. Kap qed jaħdem bla serħan u bravissimu u raġaġab il-partit għajmu fuq saqajh. Enerġija pożittiva u ġbitna lura żgħażagħ. L-ewwel mizzjum u dak li qal wettawhom. Waqt il-kampanja elettorali tiegħu Alex Borg kien għamel diversi proposti u permezz tad-dedikazzjoni tiegħu diġà wettaq dak li ntrabat li għamel. Fosthom li nħatar kap eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista, ir-rwol li jingħata lil Sabin Aġus Kaburdell. Alex Borg kien ħabbar ukoll li se jkun qed iniedi kampanja ta' crowdfunding. Kampanja li ġiet mnedija ftit tal-jimilu u li kienet suċċess enormi. Din l-istess kampanja ta' crowdfunding bl-isem ta' tama twassal biex il-Partit Nazzjonalista fil-jiem li ġejjin ikollu l-ewwel podcast tal-partit. Dan fil-waqt li Alex Borg ippubblika wkoll in-nefqa tal-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista u għamel dan fi żmien li kien wieħed u kollox Alex Borg matul dawn il-mitjum fetaħ il-bib għal kulħadd u ltaqa' ma' diversi persuni. U għalhekk kulħadd huwa mistieden biex jattendi din l-attività ta' nhar it-tnejn. Il-masra li se jkun segwit minn spettaklu mużikali mill-band Versatile u diversi DJs flimkien ma' divertiment tal-familja kollha. Appell għal nhar it-tnejn li ġej niltaqgħu hawnhekk quddiem id-Dar Ċentrali għal Masreli. Nistidinkom biex tinqaqdu magħna Flimkien mal-kap tagħna. Intant, nhar it-tnejn il-kap tal-Partit Nazzjonalista kif wieħed ukoll se jkun qed jippubblika l-kontijiet finanzjarji tal-Partit Nazzjonalista.